Rodri Kassar, l-eks-raġel ta' Bernice Kassar, li nqatlet f'każ ta' femmiċidju li xokki l-pajjiż kważi 3 snin ilu se jkun qed jammetti l-qtil tagħha. U f'każ li l-mħallef jaċċetta talba konġunta tal-partijiet se jkun qed jiskonta 40 sena ħabs. Dan wara li ntlaħaq ftehim bejn id-difiża u l-prosekuzzjoni għal pjena ta' 40 sena ħabs għalkemm din il-kwistjoni issa tinsab f'idejn l-mħallef Neville Camilleri. Wara jiem ta' diskussjoni u wara li d-difiża avviċinat lill-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali biex beda diskussjoni dwar sentenza ridotta u l-parti ċivili ġiet informata b'dan l-iżvilupp. U issa jidher l-ftehim intlaħaq. Bernice Kassar li kellha 40 sena u kienet ta' żewġ tfal inqatlet nhar 22 ta' Novembru tal-2022 fiż-żona ta' Kordin waqt li kienet sejra xogħol. L-akkużat Rodri Kassar ġie mixri bil-qtil tagħha u kien l-ewwel persuna f'Malta li ġie akkużat b'femmiċidju volontarju. Qabel il-qtil tagħha Bernice Kassar kienet tresqet diversi rapporti lill pulizija kontra l-eks raġel tagħha u kellha ordni ta' protezzjoni attiva li Kassar kien akkużat li kiser. Ftit jiem qabel inqatlet l-avukat tagħha kienet għamlet appell lill-pulizija biex jittieħdu passi kontra Kassar wara li kiser din l-ordni iżda ma ttieħdet l-ebda azzjoni immedjata. Wara l-qtil kienet ġiet ordnata inkjesta li konkludiet li s-sistema tal-istat kienet fallit lil Bernice Kassar.